Il-qorti ċaħdet it-talba li mar jagħmel il-kap nazzjonalista Bernard Grech nhar it-tlieta li għadda biex tinstema' b'urġenza kawża li ħabbar b'tant pompa fil-maratona ġbir ta' fondi tal-ħadd. Nhar it-tlieta Grech ħareġ mill-qorti attakka lill-avukat tal-Istat fuq il-kwistjoni tal-isptarijiet li dwarhom il-Gvern ilu għal dawn l-aħħar xhur f'arbitraġġ internazzjonali u diġà rebaħ żewġ istanzi bl-ispejjeż kontra Stewart Healthcare fi proċeduri li fihom il-Gvern bl-assistenza tal-istess avukat tal-Istat qed ifittex lil din il-kumpanija. F'deċiżjoni li tal-lum fil-primawla tal-Qorti Ċivili l-imħallef Giovanni Grixti ċaħat it-talbit ta' Bernard Grech u tal-ex-kap Adrian Delija biex il-każ tagħhom jinstema' b'urġenza. Il-qorti bl-aktar mod ċar qalet li mhix taqbel magħhom li hemm din l-urġenza allegata minn Grech u Delija u anke ċanfrithom tal-li naqsu li jispjegaw għal xiex kienu qed jitolbu din l-urġenza. Il-qorti rimarkat ukoll kif dawn naqsu anke proċeduralment e kif ma segwewx il-proċeduri stabbiliti fil-liġi. L-imħallef irrimarka wkoll li kien hemm distinzjoni serja bejn it-talbiet li qed isiru f'din il-kawża. Din pożizzjoni li tirrifletti risposta b'saħħitha li ddaħħal l-avukat tal-Istat kontra t-talba li jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni fejn bi kliem iebes qal li Bernard Grech u Adrian Delija kienu qed jippruvaw jisgwidaw strateġikament lil qorti. Dwar din il-kawża partiġjana li fetaħ Bernard Grech irreaġixxa wkoll il-Partit Laburista li nnota kif Bernard Grech qed jipprova jżomm lilu nnifsu relevanti. Intqal li biex jagħmel dan Grech bl-aktar mod qarriq u populist kien anke dispost jieħu ġurament falsu jiżgwida b'mod strateġiku lil qorti.